kalm, ipejjeb, libes shorts u flok ir-rigat. Dan huwa iż-żagħżugħ li l-ġimgħa tressaq il-qorti akkużat b'diversi serqiet li twettqu matul dan ix-xahar fil-Belt u l-Furjana. Hossam El-Nili li huwa mwieled Malta u residenti l-Imsida kien arrestat wara li kien identifikat minn fuq kameras tas-sigurtà. Il-każ kien ġie żvelat minn dan l-istazzjon li kien kiseb filmat esklusiv ta' waħda mis-serqiet. Iż-żagħżugħ ta' 25 sena wettaq atti ta' vandaliżmu fuq irħama ta' 18-il seklu fil-waqt li kisser u saraq flus minn kaxxi ta' donazzjonijiet minn numru ta' knejjes fil-Belt u l-Furjana. Flimkien ma' serq minn xi ħwienet fil-Belt Kapitali. Fost il-każijiet kien hemm is-serqa ta' donazzjonijiet fi flus kontanti mill-Bażilika tal-Karmnu, attentat ta' serqa minn triq Santa Luċija, kif ukoll minn xi ħwienet fosthom fi triq il-Merkanti. Fil-qorti El-Nili ammetta l-akkużi miġuba kontrih fil-waqt li d-diviża ma talbitx għal-libertà proviżorja. Il-każ ta' Hossam El-Nili li tressaq qudiem il-Maġistrat Monika Vella mistenni jkompli jinstema' f'Awwissu. Il-filmati mxandra b'mod esklusiv minn Net News u rew bl-aktar mod ċar raġel jisraq kaxxa ta' donazzjonijiet minn taħt in-niċċa fi triq San Pawle, iżda bil-kompliċità ta' persuna oħra. Għallaqstant mhux esklus li l-pulizija għaddejja bitfittxija għal persuna oħra brabta ma' dawn il-każi.